Meta kien qed jitkellem fil-ftuħ tal-Konferenza Ġenerali tal-Partit Laburista fiż-Żejtun, il-Prim Ministru mexxej Laburista Robert Abela ħabbar li fil-ġranet li ġejjin il-Gvern se jkun qed iniedi programm b'saħħtu ta' għajnuna l-Kunsilli Lokali kollha madwar il-pajjiż. Permezz ta' din l-għajnuna l-Prim Ministru mexxej Laburista indika li se jkunu diskussi x-xewqat tal-Kunsilli Lokali u jitwettqu l-proġetti bżonjużi li jfassu l-futur tal-lokalitajiet madwar Malta u Għawdex. U għalli minnaħa l-oħra l-Partit Nazzjonalista qed jgħid li jrid jirbaħ numru ta' lokalitajiet mhux għal ġid tal-lokalitajiet infushom imma biex il-Partit Nazzjonalista jibda triq lura għal poter. Dr. Abela kompla jgħid li dak li nkiseb sa issa għadu biss il-bidu. Semma żjara f'fabbrika Maltija tal-farmaceutika fil-qasam industrijali ta' Kordin u kif din qed tattira l-aqwa ditti internazzjonali biex jagħmlu testjar ta' prodotti f'Malta. Għalli dan juri l-kwalità li kapaċi tattira l-ekonomija Maltija. Sostna li għax il-Gvern għandu fiduċja fin-negozji din il-fabbrika li diġà tħaddem 150 speċjalista se tkompli żżid l-impjiegi ta' kwalità għal Maltin u l-Awċin. Dr. Abela qal li frott id-deċiżjonijiet li ħal gvern fosthom bl-istabilità fil-prezzijiet tal-elettriku u l-fuels kif ukoll bl-inċentivi li nataw lin-negozji, l-ekonomija Maltija llum hija fost l-aktar b'saħħitha u dinamika fil-blokk Ewropew. Qal li daqstant ieħor kienet strateġika l-iskema ta' stabilità fuq mijiet ta' prodotti bażiċi tal-ikel. Il-Prim Ministru mexxej Laburista għamel referenza għal fatt li s-sibt il-Gvern beda diskussjoni dwar riforma fil-qorti tal-familja mal-stakeholders u dawk li esperjenzaw din il-qorti. Fakkaru wkoll kif il-Partit Laburista din il-ġimgħa ltaqa' ma' dawk li jaħdmu fil-qasam soċjali kif qed jiltaqa' ma' diversi persuni waqdiet oħra. Huwa għamel aċċenn fuq in-newtralità u l-paċi. Dr. Abela qal din il-ġimgħa fi Vienna u Brussell huwa bagħat messaġġ favur Ewropa qrib in-nies fuq il-bdiewa, is-soċjal, it-trasport, il-mediċini u aktar. Dr. Abela qal li mhux dwar it-tankijiet tal-gwerra tkellem imma dwar suq waħdini u kif Malta għandha jkollha aċċess ugwali għal mediċini bħal kull pajjiż ieħor tal-Unjoni Ewropea. Kompla jgħid li jagħmel appell fi Brussell għal Ewropa sensittiva għan-nies. Qal li l-Gvern preżenti jinnegozja l-akbar pakkett ta' fondi Ewropej għal Malta fl-istorja. F'dan l-isfond huwa qal li l-Partit Laburista huwa l-Partit tal-ħaddiema u rrimarka li se jkunu l-ħaddiema li fl-ewwel ta' Mejju jagħtu risposta lil min staqsa x'sar minnu l-Partit tal-ħaddiem. Il-Prim Ministru mexxej Laburista Robert Abela tem jgħid li fit-8 ta' Ġunju d-deċiżjoni tal-poplu se tkun determinanti għal lokalitajiet u anke għal pajjiż.